F'konferenza li saret issib filgħodu fl-uffiċini tar-Reġjun Tramuntana li ġiet indirizzata mis-Sindki tal-Partit Nazzjonalista Ċensu Gallia u Angelo Micallef sar appell dwar il-kriżi tal-iskart li għaddej minnu pajjiżna. Hekk kif minn Jannar tal-2023 il-ġbir tal-iskart ma baqax f'idejn il-Kunsilli iżda waqa' taħt ir-responsabilità tal-Gvern ċentrali. Huma semmew ukoll kif mhux ġust li l-Kunsilli qed jiġu akkużati li qed jonqsu mid-dmirijiet tagħhom meta l-każu li lanqas biss għandhom kontroll fuq l-iskart. Dwar dan huma sostnew li l-Kunsilli għandhom ikollhom seta' fuq is-sistema ta' dixxilpina lokali u jkollhom kontroll effettiv fuq il-kuntratturi responsabbli. Semmew ukoll kif minkejja li l-bringing sites huma idea tajba li liġi ma titħolx f'biżejjed dettal dwar min għandu jkun verament responsabbli għalihom u qed jintefa' piż inġust fuq il-Kunsilli. U b'hekk huma jridu li jkun hemm emenda fil-liġi li l-operatur ikun dak li verament jieħu ħsieb dawn is-siti filwaqt li l-Kunsilli jkollhom sorveljanza fuq dawn is-siti sabiex jaraw li s-servizz isir fl-aħjar interess tar-residenti. Sabiex jibdew jindirizzaw din il-problema, il-Kunsilli ta' Tramuntana flimkien ma' Reġjun qasmu informazzjoni dwar il-ġbir tal-iskart bib b'numru ta' lingwi differenti sabiex ir-residenti kollha jkunu jistgħu verament jifhmu kif l-iskart jinġabar. Dan qed isir minħabba li b'mod frekwenti qed tinħareġ il-borsa f'ġranet ħżiena. U mamlu wkoll ta' proposti fosthom li hemm bżonn ikun hemm aktar trakkijiet biex tinġabar il-borza sewda u li l-borza griża għandha tinġabar darbtejn fil-ġimgħa u mhux darba biss.